It-tkabbir ekonomiku għandu jibqa' jintuża biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tas-soċjetà Maltija. Dan intqal mill-eks-President u direttur tal-Union ħaddiema Magħqudin Jesmond Bonello f'kitba ta' opinjoni fuq il-Gazzetta Kulħadd fejn sostna li ma jitkabbir ekonomiku l-għajnuna u l-assistenza li jagħti il-Gvern ma tistax tkun possibbli. Bonello fakkar li fil-pandemija kieku ma kienx hemm ekonomija b'saħħitha, il-pajjiż ma kienx ikun f'qagħda li joffri il-vaċċin b'xejn lil kulħadd. Saħaq li kieku il-Gvern ma jkunx jista' jassisti lil min iħaddem lil ħaddiema u lil familjari tagħhom b'mod finanzjarju u qal li dan huwa bil-kontra ta' dak li seħħ f'pajjiżi oħra fejn mhux biss ma natawx assistenza iżda saħansitra tilfu l-għajxin tagħhom. L-eks-President tal-UHM semma wkoll il-gwerra fl-Ukrajna fejn qal li mingħajr ekonomija b'saħħitha ma kienx ikun possibbli li jkollna enerġija u fuel tal-karozzi tagħna issussidjati. Sostna li kieku ma seħħx dan apparti l-inflazzjoni kienu kun hemm żieda fil-kontijiet tad-dawl bħalma ġara f'pajjiżi oħra Ewropej. Bonello irrimarka li l-unika riżorsa li għandu pajjiżna hija tal-ħaddiema u hawn innota li fl-aħħar 11-il sena ir-rata tal-qatt f'pajjiżna niżlet bin-nofs għal inqas minn 3% li fl-ekonomija tfisser li prattikament il-qatt huwa kważi inesistenti. Qal ukoll li fl-aħħar snin is-setturi tal-manifattura, tat-turiżmu, tal-kostruzzjoni u anke servizzi oħra żdiedu waqt li kumpaniji fis-setturi tal-iGaming u s-servizzi finanzjarji qed ikabbru l-operat tagħhom f'pajjiżna. Jesmond Bonello għalhekk niddeċiedu li nabbandunaw din is-sistema li qed twassal għal tkabbir ekonomiku b'saħħtu u jingħalqu xi setturi jiddependu mill-ħaddiema ikun ifisser suwiċidju għal pajjiżna għalli bħala pajjiż irridu nkomplu insaħħu l-infrastruttura biex tkompli tagħmel tajjeb għall-isfidi tal-futur. Sostna li l-investiment li qed jiġi ppjanat mill-Gvern permezz ta' interkonnektor ieħor u pjattaforma fil-baħar ta' diversi panelli solari u turbini tar-riħ se jkompli isaħħaħ il-provvista tal-enerġija rinnovabbli. B'dan jingħaqad ma' kullana ta' riformi u investimenti biex pajjiżna ikompli miexi il qudiem.